L-istorja tal-lum sempliċi ħafna, imma tirrakkonta żewġ affarijiet, tirrakkonta mhux biss dak li kienu qegħdin jagħmlu n-nies ta' żmien Ġesu, min jgħidlu iva imbagħad fil-fatt kun le u min jgħid le imbagħad fil-fatt kun iva, imma tirrakkonta wkoll dak li nagħmlu aħna r-reazzjoni tagħna. Però ejjew nibdew bil-mod ħalli nippruvaw nifhmu ftit fejn aħna f'din l-istorja, kull wieħed u kull waħda minna. Il-mistoqsija li rridu nagħmlu fl-aħħar trid tkun din. Jien iktar nixbaħ lill-ewwel wieħed li qallu le imbagħad mar, jew iktar nixbaħ lit-tieni wieħed li qallu iva imbagħad ma marx. Jew jien m'iniex qiegħed hemm għaliex għax forsi minn dawk li ngħid iva u tibqa' iva. Jew forsi minn dawk li ngħid le u tibqa' le anke wara. Il-mistoqsija li rridu nagħmlu llum f'din l-Ewkaristija. Ġesu jaqbad però dawn iż-żewġ tipoloġiji, dawn iż-żewġ tipi ta' nies illi faċli ħafna li jissibhom fil-parti l-kbira tagħna. Interessanti għax dan is-sejt tal-għalqa, dan ir-raġel li kellu żewġ ulied, jersaq fuq iż-żewġ ulied. Hekk jgħidilna l-Vanġelu. Jersaq fuqhom, imur fuqhom. Mela huwa il-missier, huwa Alla nnifsu illi jersaq fuqna. Alla nnifsu li jixtieqna naħdmu, nagħtu semna fl-għalqa tad-dwieli tiegħu. Mela mhix xi ħaġa li tiġi minna biss, mhix xi ħaġa li tiġi mill-bniedem, imma hija l-ewwel qabel kollox sejħa ta' Alla. U xi fisser li taħdem fl-għalqa? Taħdem fl-għalqa ta' dwieli ifisser li tagħmel dak li inti msejjaħ tagħmel fil-ħajja, jekk intix raġel miżżewweġ, jekk intix mara miżżewġa, jekk għandek xogħol partikulari, jew xogħol kull tip ta' xogħol, dak li aħna nagħmlu fil-ħajja nagħmluh skont kif jixtieqna Ġesu, skont kif irid Alla minna. Jiġifieri b'ċerta responsabilità, b'ċerta mħabba, b'ċerta komprensjoni, bl-ispirtu tal-maħfra. Dawn huma l-valuri kollha li jridu jakkumpanjaw dak li nagħmlu aħna fil-ħajja. Jekk aħna nixtiequ naħdmu fl-għalqa tad-dwieli tas-sejt tal-missier. U meta Ġesu ixebbaħ lilna, lil kull wieħed u kull waħda minna, mal-ħaddiema fl-għalqa tad-dwieli qiegħed jagħtina valur kbir. Għaliex? Għax mhux kull bidwi, mhux kull ħaddiem huwa tajjeb biex jieħu ħsieb għalqa tad-dwieli. Mhux għaliex? Għax l-għalqa tad-dwieli hija waħda minn dawk l-eriqi. U dak il-prodott, dik is-siġra illi l-iktar, forsi l-iktar li trid kura biex tikber u biex tipproduċi għeneb tajjeb. Tant li jgħidu li min għandu għalqa tad-dwieli li tieħu ħsieba jekk irejt għeneb tajjeb minna, li tieħu ħsieba mhux darba darbtejn fis-sena, imma s-sena kollha. Matul is-sena kollha. Għax jekk titlaqa titilqek, hekk jgħidu l-bdiewa fuq l-għalqa tad-dwieli. Jekk titlaqa l-għalqa tad-dwieli titilqek. U allura meta Ġesu iqabbel lilek il-kull wieħed u kull waħda minna ma' ħaddiema fl-għalqa tad-dwieli qiegħed jagħtina ċertu valur. Qiegħed iqiesna nies b'ċerta dinjità, qiegħed jagħtina ċerta responsabilità, qiegħed jagħtina ċertu onur. Fi kliem ieħor għandu fiduċja kbira fina. U jiena nixtieqek dalgħodu nieqfu nirriflettu ftit. Imma il-fiduċja li jiena għandi fiha nnifsi, kemm minna mbagħtu bin-nuqqas ta' fiduċja fina nfusna. Il-fiduċja li jien għandi fiha nnifsi hija l-istess fiduċja illi Alla għandu fija. Jien nafda fiha nnifsi daqskemm Alla lili jħobbni, daqskemm Alla lili jafdani, jew jiġuni ħafna dubji mill-kapaċitajiet tiegħi. Għax fil-Vanġelu tal-lum Ġesu qiegħed jgħidilna b'mod ċar illi t-tnejn li huma iż-żewġ tuliet, jiġifieri l-ulied kollha li kellu dan is-sejt, jiġifieri kull wieħed u kull waħda minna għandna l-potenzjal, għandna l-kapaċità kull wieħed u kull waħda minna biex naħdmu fl-għalqa tad-dwieli.
U biex naħdmu b'ċertu mod, biex naħdmu skont kif jixtieq is-Sejt. Mela l-ewwel qabel kollox, aħna imsejħejn biex naħdmu fl-għalqa ta' dwieli għal sempliċi raġuni li s-Sejt għandu fiduċja kbira fil-kapaċità tagħna. U s-Sejt jafna sew. U allura aħna rridu nkunu kburejn, aħna rridu nkunu nies li ikollna stima tagħna nfusna f'dak li nagħmlu, f'dak li aħna msejħejn nagħmlu. Kemm jiġu dubji kultant bħala missier ta' familja, bħala om ta' familja. U tistaqsi u tgħidilek innifsek imma jien kapaċi inkun om tas-sew, imma jien kapaċi kont kapaċi nkun missi iva, int kapaċi. L-Almulej sejjaħlek, l-Almulej sejjaħlek għal din il-vokazzjoni, inti għandek il-kapaċità, trid tgħin ruħek, trid tagħmel, trid twettaq il-vokazzjoni tiegħek skont is-sejħa u skont il-valuri tal-Vanġelu, skont kif jixtieqek il-Vanġelu. Fi kliem ieħor tkun umli biżżejjed biex tgħid tisma' hawnhekk żbaljajt, ma nistax inġib ruħi jekk, imma rrid inġib ruħi mod ieħor. Irid inkun umli biżżejjed u ngħid isma' għandi bżonn nitgħallem iżjed, għandi bżonn inkun naf iktar. Dawn huma l-valuri tal-Vanġelu, illi għenuna ngħixu s-sejħa tagħna ejli minn skont kif jixtieq Alla minna. Imma x'iktar, ejja naraw ftit ir-risposta issa taż-żewġ uliet. Mela tkellimna ftit dwar is-sejħa li jagħmel il-missier, sejħa mimlija bil-fiduċja u sejħa għal affarijiet kbar. Aħna msejħin nagħmlu affarijiet kbar fil-ħajja. Ma ninsewx il-parabola tat-talenti pereżempju. Kemm jirrabja s-Sejt meta aħna il-kapaċità li tagħna Alla ma nemmnux fija. Ma nafdawx fina nfusna. U ngħidu ħa naħbih it-talent għax nista' forsi imbagħad jiġi s-Sejt u jagħmel għalija jirrabja kien kont liftu. Jiġini d-dubju fuq jekk kienx kapaċi inħaddem it-talenti li l-Mulej tani jew le. Il-Mulej ma jridniex hekk. Il-Mulej jridna, jrid li aħna nafdaw fina nfusna daqskemm jafdaw fina fina. Imma rridu noqgħdu ftit attenti. Għaliex? Għax fir-risposta tagħna aħna nġibu ruħna, nistgħu nġibu ruħna bħal wieħed minn dawn l-uliet. L-ewwel wieħed qallu le m'ammux. Ibni l-lum mu raħdem fl-għalqa ta' dwieri. Qallu le ma rridx. M'ammux. M'ammux. Interessanti anki l-kliem, ibni, mhux mu raħdem, ibni, inti tifel tiegħi. Hemm relazzjoni ta' intimità bejnu u bejnek. Ibni. Qallu ma rridx dak. B'libertà kbira, qallu ma rridx. U hawnhekk tidħol diġà u x'hekk, ir-risposta tagħna. Aħna lil Alla bit-tranquillità kbira nistgħu ngħidulu ma rridx. Jiena ma rridx naħdem kif taħdem int. Jiena il-valuri tiegħek ma jogħġbunix. Jiena jidhirli li għandi l-idea tiegħi fuq kif għandi naħdem, fuq kif għandi nagħmel fil-ħajja. Allura tindaħallix. Imma x'jiġri? X'jagħmel l-ewwel iben? L-ewwel iben ikun bniedem sinċier. U jieqaf jirrifletti, jieqaf jaħseb. Xi ħaġa li forsi aħna ma tantx għadna nagħmlu fil-ħajja. Kultant anki tgħid kelma u tweġġal xi ħadd bija mingħajr ma trid. Tgħid issa ħarġet. Iġbor lura tibżax, tiddejjaqx tiġbor lura. Tgħid issa ħarġet marret m'hemmx tagħmel. Le, tista' tiġbor lura dejk. Jekk int waqaf tirrifletti, jekk int kellek intuizzjoni li sta jitkellem taħjar jew mod ieħor, iġbor lura tibżax tiddejjaqx. U hekk jagħmel dan l-ewwel iben, jieqaf jirrifletti, jinduna l-iżbalja, sinċier miegħu innifsu, umli xiġifieri, veru jara fil-verità tfisser umiltà. Għax kieku ma baxxix rasu, u għalit naħseb żbaljajta u ta' kieku ma kienx imur jaħdem fl-għalqa. U jekk ma jmurx jaħdem fl-għalqa, ma kienx jgawdi mill-frott tal-għalqa. Interessanti għax hawnhekk ix-xogħol mhux għas-Sejt, imma x-xogħol u dejjem għall-ħaddiem. Id-dinjità tal-ħaddiem tinsab mhux biss fli jaqla u fli jieħu, imma anke fil-fatt li jaħdem, fil-fatt li jħaddem il-potenzjalitajiet tiegħu. U dan kien li biżżejjed u għaliju żbaljajt. Ħammur. Interessanti għax hawnhekk jien niftakar u xek. F'kemm il-darba aħna jkollna reżistenzi. X'jiġi fil-reżistenza?
Ir-reżistenza li jagħmlulkom it-tfal, pereżempju, isma' ejja ħaniklu, qiegħed jilgħab bil-mobile jew bil-tablet jew ejja le minut oħra, stenna ftit reżistenza, jirreżisti. Dejjem irid naqra oħra, dejjem irid ftit iżjed. Ir-reżistenza li hija parti mill-ħajja tal-bniedem. Meta intu jien nindunaw illi dak li aħna msejħin għalih huwa impenjattiv, għandna biċċa xogħol, hemm biċċa xogħol x'tagħmel, allura l-ewwel reazzjoni xi tkun? Ejwa ta' ħaniġi għax jiena nħossni msejjaħ biex imbagħti biex mhux hekk ir-reazzjoni tkun, imma xi tkun? Alla ħares qatt le, ma rridx. Jien niftakarni meta kont is-seminarju, rettur is-seminarju, kont ninkwieta meta kien ikun hemm xi ħadd, xi seminarista, illi mill-ewwel sena sal-aħħar sena kien bħat-tieni jiben. Ejwa rrejt entużjażmu kbir il-ħin kollu, kollox sew, kollox ferħan, kollox qatt ma kellu l-ebda dubju, qatt ma kellu l-ebda diffikultà, jien kont nippreokkupa ħafna ruħi. Għaliex? Għax kont nistaqsi u ngħid imma dan jaf għal xi xdieħel, imma dan jaf sew xi fisser dak li se jagħmel, dak li sejjaħ għalih. U allura li dan l-ewwel iben ikollu reazzjoni jgħid le, għax biċċa xogħol hija normali ħafna. Tista' tiġrilna. Però rridu noqogħdu attenti. Għax hawnhekk hawn il-qabża l-kbira tal-fidi. Il-qabża l-kbira tal-fidi hawnhekk qiegħda semmejnija wkoll fil-ħdud li għaddew. Fejn il-qabża l-kbira tal-fidi? Għax jekk jien il-fidi se nqisha biss u se nikkalkulaha biss skont kemm ħatatini lili, allura jien għadni fil-fidi ta' tfal iż-żgħar. Kemm se nieħu minn Alla, kemm se jtini Ġesu, kemm se nkun sew jiena xi nħobb, allura l-fidi tiegħi ta' tfal iż-żgħar. Allura meta tiġi xi ħaġa illi ma tantx toġobni, jien se ngħid le, ma rridx. Imma jekk il-fidi tiegħi ta' tfal iż-żgħar hija l-fidi tal-ewwel tat-tieni jiben. Il-qalu iva, allura sakemm kollox ġej u x'hekk, sakemm ir-riħ jonfoħ favur tiegħi allura iwa Alla l-fidi, l-Knisja, ma l-ewwel intop jibdew il-problemi, ir-reazzjoni. U dak l-ewwel intop iservini jew biex nagħmel bħall-ewwel iben u ngħid iwa ħammur. Niċċelinġa lili nnifsi, naqbes ir-reżistenza, u ngħid iva ħammur. U nikber, u l-fidi ma tibqax infantili ta' tfal, imma nispiċċa mhux biss nemmen biex nieħu, imma nemmen biex inkun jien li nagħti, li nħobb. Għax din hi l-fidi, jgħidulek ħafna drabi jiġi xi ħadd jgħidlek isma' għax jien nitlob ta' u nitlob u ma naqlax, m'għadniex nemmen. Jiena ngħidlek tagħmel sew ma temminx. Għaliex? Għax il-fidi tiegħek hija ċkejkna ridotta. Hemm bżonn li nbidlu d-direzzjoni. Għaliex għax il-fidi wisq iktar milli nitlob xi ħaġa u rid naqlaħħa. Ħafna iktar minn hekk. X'in il-fidi? Il-fidi meta jien nipprova bil-mod nidħol f'reazzjoni mal-persuna ta' Ġesu u Ġesu ibiddilni fih. Kejf ibiddilni fih? Mhux li nibda naqata mill-arta jew nagħmel il-mirakli, mhux hekk. Ibiddilni fih billi jien bil-mod nibda nirraġuna bħalu. Id-dinja nibda nħares lejha bħalu. Il-bnedmin l-oħra nibda nħares lejhom bl-istess għajnejn tiegħu. Il-mod ta' kif jien inkun kuntent fid-dinja ikun l-istess tiegħu. Inħobb, nagħti lili nnifsi, nipprova naħfer. Biddu fijiet u bidnu bid kollha li għandi, għax ħadd mhu perfett. Imma din hi l-fidi, Jiġifieri jekk kien il-fidi tiegħi bbażata fuq kemm nitlob u kemm naqla, hemmhekk għadna ftit lura. Għandna bżonn nagħmlu l-qabża. U probabbli l-fidi tat-tieni jiben hekk kienet. U fil-bidu entużjażmu mhux hekk aħna meta morru grupp. Meta tmur grupp fil-bidu entużjażmu hekk, imbagħad tgħux bajta, żgur. Għax il-qabża ma miltiex. Għax issa meta daħal l-impenn u m'għadix gost, meta daħal l-impenn, hemmhekk jibdew il-problemi. Il-fidi hija impenn. Il-fidi hija għażla, deċiżjoni. Mela nagħmel ir-rieda ta' Alla, għax aħna din il-mistoqsija bdejna fil-bidu. X'jiġifieri nagħmel ir-rieda ta' Alla? Kif nagħmel ir-rieda? Nagħmel ir-rieda ta' Alla ma jfissirx nipprova nissodisfa kontinwament il-bżonnijiet tiegħi personali. Iffukat fuq x'għandi bżonn jien u jekk Alla lili jaqdini mela mmur għandu ta' jekk ma jaqdinejx
infittex ħanut ieħor. Le mhux hekk. Il-fidi mhix hekk. Il-fidi hija għażla li jien nimxi wara din il-persuna li hija Ġesu, li huwa ħaj, li huwa f'nofsna, li huwa magħna. Allura rridu nitolbu lil mulej dal-għodu biex ngħaddu mill-fidi tat-tieni jiben, dik tal-gostu tal-pjaċir fil-bidu, imma mbagħad jibdew l-intoppi u d-diffikultajiet u allura isma' okej daqshekk nitlaq. Għal fidi l-oħra, forsi tal-ewwel iben, illi nifhmu tassew x'inhi, nirreżistu ftit għax fil-bidu ma tieħux gost, għax taħseb illi r-riħ ġej kontra tiegħek imma fil-fatt ma jkunx hekk, imbagħad tintelaq bħalma jagħmel l-ewwel iben iwa ħanagħmel li jrid il-missier u nintelaq għar-rida tiegħu. U tara x'jiġri meta tintelaq għar-rida tal-missier. Kemm imbagħtu ħafna minna għax nippretendu li rridu nikkontrollaw bil-fors il-ħajja tagħna kollha kemm hi. Kemm imbagħtu. Kemm imbagħtu għax aħna jkollna pjan, proġett, kemm imbagħtu għax aħna skont l-istandards tagħna kif inkunu formajnihom f'moħħna min jaf minn fejn ikunu ġibnihom. Kemm imbagħtu għax il-ħajja tagħna ma tkunx preċejs bħal dak li aħna qed nippretendu jew nimmaġinaw, imbagħad ngħixu l-ħajja tagħna fi frustrazzjoni. Għaliex? Għax jien qed nipprova inġiel lil Alla jagħmel ir-rida tiegħi mhux bil-maqlub. Nipprova nċedi jien biex nagħmel ir-rida tal-missier, ir-rida ta' Alla. Jew nitolbu lil mulej dal-għodu biex jagħtina dan is-sens ta' verità, dan is-sens ta' umiltà. Jiena nħoss li dan hu l-ikbar bżonn forsi tal-bniedem illum li jkollna dan is-sens ta' verità, dan is-sens ta' umiltà li jtina il-kapaċità illi narfu it-tajjeb u l-ħażin meta jien inkun bniedem ta' veru, bniedem umli, meta nkun bniedem illi kapaċi jara fid-djufijiet tiegħu u jaċċettawhom, allura verament inkunu nies realistiċi, nies ta' veru. Inkunu kapaċi allura nindunaw fejn żbaljajna, nindunaw fejn hu t-tajjeb, narfu t-tajjeb, nindunaw x'jiġifieri tweġġa' lil xi ħadd, x'jiġifieri tħobb lil xi ħadd. U nippruvaw nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex inwettquh. Anki jekk dan jitlob minna impenn.